F'Ottubru li ġej eżistijaj propju bej il-5 u 19 ta' Ottubru, il-Papa Franġisku sejjaħ dak li jgħidulu Sinodu tal-Isfijiet. Sinodu tal-Isfijiet x'ikun? L-Isfijiet għandu mhux kollha rappreżentanza tagħhom minn madwar id-dinja. Kull sentej jiltaqgħu flimkien mal-Papa biex jitolbu, jirriflettu u jagħtu direzzjoni fuq xi suġġett partikolari li jkun attwali u bżonjuż fil-ħajja tal-Knisja. U propju għas-sena d-dieħla kien pjanat li jkun hemm sinodu partikolari fuq il-familja mill-Papa Benedittu 16. Meta sar il-Papa Franġisku tħass li mhux dak biss imma kellu jagħmel sinodu ieħor, allura se jagħmlu żewġ sinodijiet fuq il-familja. Il-valur eżistiet ta' dawn is-sinodi li għandek firxa wiesa tal-Knisja, rappreżentanta fil-mexxija spiritwali tagħha li ġejja minn backgrounds differenti minn madwar id-dinja, illi jkunu jistgħu jagħtu dan il-kontribut flimkien mal-Papa lill knisja sieħa biex mixja flimkien u fid-daw tal-kelma tal-Alla u t-tagħlim tal-Knisja, il-Knisja tkun tista' ġifieri aħna bħala Ansara inwieġbu dak li kieku nippruvaw Ġesu kien iwieġeb għaċ-ċirkostanzi tal-lum, dak li hija rida tal-Alla l-bniedem. Il-Knisja huwa dak illi tittamel fil-ħajja ta' kuljum u fil-ħajja ta' kull persuna u fil-ħajja tas-soċjetà. Il-Knisja hija medjatriċi tar-rida tal-Alla għall-umanità. Il-Knisja f'kull ċirkustanza tipprova tina d-dawl ta' Alla xi jrid minnha permezz ta' Ibnu Ġesu u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Issa propju eżistijaj fis-sinodu li jmiss, il-Knisja se tieqaf u tirrifletti dwar is-sitwazzjoni tal-familja kif inhi llum u kif il-Knisja tista' twieġeb fid-dawl ta' Ġesu għal ċerti ċirkustanzi li l-kol kemm aħna nafu llum il-ġurnata l-familja għaddejja minn bidliet kbar fuq livelli differenti. Bitħejja dan is-sinodu eżistijaj fil-festa tal-familja mqazza ta' Nażaret, l-aħħar waħda ġifieri fl-aħħar staġun tal-miliet li kellna, il-Papa fl-Angelus li jagħmel kull nhar ta' Ħadd dakinhar tal-familja ta' Nażaret kien talab sabiex hekk madwar id-dinja jsir talb bitħejja għal dan is-sinodu. U kien talab ukoll mod partikolari hekk 3 bażiliċi li jsir talb fihom, 3 santwarji li jsir talb fihom u anke biex naqdu spiritwalment ma' dawn il-postijiet qaddisa ta' talb. Dawn huma il-Bażilika u s-Santwarju tas-Sagra Famiglia ġewwa Spanja, il-Madonna il-Santwarju ta' Loreto ġewwa l-Italja, għaliex hemmhekk hemm il-fdal tad-dar li fiha kienet tgħix il-Madonna Ġesu Ġuseppi f'Nażaret, u anke il-Santwarju tal-Annunzjoni ta' tħabbira lil Marija ġewwa Nażaret. Il-Papa eżistijaj ma' dan propona talba partikolari, talba lill-familja mqazza għal dan is-sinodu. U jien eżistijaj llum xtaqt illi hekk nippreżentalkom din it-talba hekk sabiex anke forsi noħduha nibdew nitolbuha kuljum, naqduha mar-Rużarju, naqduha f'mumenti oħrajn qabel il-Qudies, wara l-Qudies, naqduha f'mumenti tal-laqgħat anke f'kunsill pastorali parrokjali stajna bdejna biha, laqna biha, anke laqgħat oħrajn. Hekk illi din it-talba jkollha żewġ tifsiriet ħanejdu hekk. Il-valur tat-talba fiha nfisha li qegħdin nitolbu l-familja ta' Nażaret għal dan is-sinodu. U l-valur ukoll illi iġġibna dejjem konxi aware ta' dak li l-Knisja bħalissa qed tgħix, qed tħejji ruħha għal dan is-sinodu partikolari. Fl-aħħar taħdita li kellna eżistijaj proponitilkom anke ktibt 5 misteri se jaħtulhom ir-Rużarju tal-familja mqazza ukoll huwa mod ieħor kif aħna nistgħu nitolbu matul dan iż-żmien. Illum ħanduru daqsxejn dawra ma' din it-talba li l-Papa Franġisku kiteb u li l-Papa Franġisku qed jipproponi. Ħalli bekk aħna ma tkun sempliċiment talba li aħna nitolbu ngħiduha busa qaddit papagalment, imma nidħlu ftit fl-ispirtu tagħha, nifhmu u narblu x'qegħdin nitolbu.
Il-Knisja dejjem kellha regola partikolari jeżistijej li tgħidlek lex orandi, lex credendi, lex vivendi xi tfisser. Jiġifieri il-liġi tat-talb hija liġi ta' dak li aħna nemmnu u liġi dak li aħna ngħixu. Ġifieri dak li aħna nitolbu jirrifletti dak li aħna nemmnu. U dak li nemmnu irid jissarraf fl-għejxien tagħna dak li tfisser. Mela jekk napplikaw dan il-prinċipju għal din it-talba, dak li aħna nitolbu u dak li aħna nemmnu. Allura minn din it-talba ħa naraw anke xi aspetti ta' dak li aħna nemmnu l-fidi tagħna. U dak li nemmnu irid jissarraf fl-għejxien ta' ħajja f'dak illi aħna ngħixu. Lu ħanamlu ħanimxu b'dan il-mod eżisti. L-ewwel se naqra t-talba kif inhi, imbagħad se nagħmel spjega tagħha, imbagħad nagħlqu dal-programm billi nerġa' nitolbu t-talba flimkien. Mela talba lil familja mqazza sinodu tal-familja mill-Papa Franġisku. Ġesu, Marija u Giuseppi, fikom nikkontemplaw id-dija tal-imħabba vera. Lejkom bit-tama nduru. Familja mqazza ta' Nazaret, ibdel il-familji tagħna wkoll fl-inħawi ta' għaqda u ċenakli ta' talb. Skejjel tas-sew tal-Evanġelju u knejjes domestiċi xkejknin. Familja mqazza ta' Nazaret, jalla attaktar fil-familji ma jkun hemm esperjenzi ta' violenza, teluq u ta' firda. Jalla kull min qatt kien imweġġa jew skandalizzat jara fiss il-faraġ u l-fejqan. Familja mqazza ta' Nazaret, jalla s-sinodu tal-isfijiet li jmiss jara fir-rawwem mill-ġdid f'kulħadd l-għarfien tal-karattru qaddis u invjolabbli tal-familja u l-ġmil tagħha fil-pjan ta' Alla. Ġesu, Marija u Giuseppi issimgħu it-talb tagħna u għilawh. Amen. Din it-talba eżisti li fiha biex ngħidu hekk 5 paragrafi, 5 talbiet fiha nfisha. Naraw illi skużawni. Kull invokazzjoni, kull petizzjoni f'din it-talba hija indirizzata lil familja mqazza. Tibda b'Ġesu, Marija u Giuseppi, imbagħad it-tliet invokazzjoni l-oħrajn familja mqazza ta' Nazaret u l-aħħar waħda terġa' Ġesu, Marija u Giuseppi. Hija interessanti jeżisti jekk fil-waqt li aħna normalment it-talb tagħna huwa indirizzat lil Ġesu jew lil qaddisin, allura Ġesu għalih il-Madonna San Giuseppe għalihom. Hawnhekk qegħdin nitolbuhom bħala familja. Għaliex qed nitolbu l-Ġesu għalih il-Madonna li għal San Giuseppe għalija. Qed nitolbuhom flimkien. U din hija sabiħa eżistijej. Hija sabiħa li qed nitolbu familja sħiħa. Ċertament hemm livelli differenti, il-mod kif nitolbu l-Madonna u l-San Giuseppe maħniex impoġġu l-Ġesu fuq l-istess livell, għax Ġesu huwa Alla illi sar bniedem, it-tieni persuna ta' Trinità Qaddisa. Però qed nitolbu anke lil Ġesu tal-kuntest. Fl-għaqda sħiħa ma' Marija u Giuseppi qed nitolbu il-Ġesu qed inħarsu lejh mill-aspett tal-inkarnazzjoni. Dan Alla illi sar bniedem. U għaliex sar bniedem u għammar fostna, daħal f'din ir-relazzjoni ma' Marija u Giuseppi fil-kuntest ta' din il-familja. Qed nikkontemplaw il-Ġesu, Ġesu li hu dejjem fiċ-ċentru eżisti tal-ħajja tagħna, tal-ħidma tagħna, tal-imħabba tagħna, ta' dak li aħna nitolbu li aħna nagħmlu ngħidu naħsbu Ġesu fiċ-ċentru. Ma waqt qed nikkontemplaw il-Ġesu illi meta sar bniedem sar wieħed fostna għadda mill-passaġġ tal-familja. Ġesu kieku rid ma setax der fostna bħala bniedem kbir adult, imma Ġesu le. Għassar bniedem bħalna rid jgħaddi mill-istadji kollha tal-bniedem. Li jitnissel, ikun fġuf omm, li jitwieled, li jikber bil-mod, li jsir adult, li jħalli d-dar, li jaħdem f'xi mument, jipritka f'mumenti oħrajn, li jieħdu l-ġuħ, il-bżonn li jiekol, li jistrieħ, li jbati, li jmut.
u jitrasforma dan kollu bil-qawmin tiegħu mill-imwiet f'ħajja ġdida. Imma jgħaddi mill-passaġġ tal-familja. U allura l-Ġesu hawnhekk qegħdin anke aħna nersqu lejh biex ngħid hekk kif hu resaq lejna. Ġesu ġie għandna permezz tal-familja u qed immorru lura għandu permezz tal-familja ta' Nazaret. Forsi dak il-prinċipju li dejjem ngħidu morru għand Ġesu permezz ta' Marija, forsi fid-dawl hekk tal-familja ta' Nazaret nistgħu nibdlu ftit immorru għand Ġesu permezz tal-familja. Li Marija mbagħad hija parti minn din il-familja. Kienna naħseb inkunu ħafna korretti jekk din ngħiduha. Ġesu ġie għandna permezz tal-familja ta' Nazaret u mmorru lura għandu permezz ukoll ta' din il-familja ta' Nazaret. Kien interessanti li anka permezz tal-Papa Ġwanni 23 u issa b'deċiżjoni anka tal-Papa Franġisku hekk il-figura anka ta' San Giuseppe qed tidħol aktar faqda ma' Marija. Fil-fatti fit-talba Eukaristika il-Papa Franġisku meta aħna nitolbu wara l-konsekrazzjoni nagħmlu dik it-talba twila sal-missierna li fejn fiha nitolbu għal-laqda bażikament, laqda ta' Knisja fuq dil-art, laqda ta' Knisja fil-Purgatorju, laqda ma' Knisja fil-Qaddisina. Hemmhekk nitolbu anka faqda ma' Marija, l-Apostli, l-Qaddis tal-ġurnata. Mal-Madonna il-Papa Franġisku żidilna biex nibdew nitolbu faqda anka ma' San Giuseppe. U kemm sabiħa, Ġesu ġie għandna permezz ta' familja, immorru għandu lura permezz ta' familja. Mela dak l-ispirtu li biha indirizzata talba kontinwa. Fikom nikkontemplaw id-dija tal-imħabba vera. Fikom. Mhux f'Ġesu biss, mhux fil-Madonna biss, mhux f'San Giuseppe biss. Fikom nikkontemplaw id-dija tal-imħabba vera. Kemm sabiħa żistieħi, għaliex l-imħabba titlob li jkun hemm komunità. Bħalma Alla huwa Trinità, il-familja hija immaġni ta' Alla Trinità li mħabba nsibuha dejjem mhux persuna waħda, imma f'persuna f'relazzjoni, f'komunjoni. L-imħabba li mhix f'komunjoni ma tistax tarafha bħala mħabba. U għalhekk l-imħabba vera qed jikteb il-Papa Franġisku. Mela mħabba li mhix vera u l-mħabba li hija vera. Nikkontemplawha fil-familja mqazza. F'kelma waħda hekk għandna ħiel żgħir. Illi l-familja mqazza hija ġbija, hija ikona tal-imħabba vera li huwa Alla Trinità. Mela l-familja hija mera, rifless, trid tkun rifless, mera, ikona, ġbija tal-imħabba li hemm fit-Trinità Qaddisa. U x'inhi l-imħabba li hemm fit-Trinità Qaddisa li trid tirrifletti ruha fl-imħabba tal-familja? L-imħabba li hemm fit-Trinità Qaddisa hija l-imħabba tal-għotja. Il-missier li jagħti lilu nnifsu l-liben li jagħti nnifsu l-missier, u l-imħabba ta' bejniethom hija persuna l-Ispirtu Santu. Kif anka l-familja hekk, ir-raġel jagħti nnifsu l-mara, il-mara tagħti lilha nfisha r-raġel u l-imħabba ta' bejniethom tissarra fit-tnissil tal-ulied. Il-ġenerazzjoni tal-ulied hija frott l-imħabba. U hemmhekk il-familja tiġi ġbija ikona rifless tal-imħabba vera li fit-Trinità Qaddisa. U anke hekk aħna hekk irid nagħmlu ftit mistoqsija, il-kwalità tal-imħabba tiegħi hi verament imħabba ta' qotja? Int mara miż-żewġa, hi verament imħabba li qed tagħti ħajtek għal żewġek għal uliedek, int raġel miż-żewġ. Int verament qed tagħti ħajtek għal martek għal uliedek, anke intom tfal, ulied, tagħtu ħajjitkom ukoll għal ġenituri għal familja tagħkom. L-imħabba veri għadin, l-imħabba ta' qotja. Lejkom ikompli l-Papa bittama induru, hawnhekk ġejja sens ta' interċessjoni. Induru l-familja mqazza ta' Nazaret biex tinterċedi għalina. Bittama induru, mela din it-talba mhix talba eżistieri aħna qegħdin nagħmlu hekk u hija forsi Alla jismana mbagħad jagħmel Alla. Le, it-tama tagħna mhijiex forsi. It-tama nisranija eżistijaj mhijiex wishful thinking. It-tama nisranija mhix forsi jista' jkun, it-tama nisranija iċ-ċertezza. It-tama hija ċerta, jgħidilna San Pawl. Mela meta aħna nitolbu bit-tama mhux
forsi għal le, aħna nitolbu għax-xerti li Alla se jismana. Irid ikun din SSTA lejkom bit-tama nduru qed jgħid il-Papa. Ġifieri dak li ħanitolbu iva, aħna nistennew il-mulej nemnu b'fiduċja sieħa, nistennuh bidejna miftuħa li nilqgħu li jagħtina dak li qegħdin nitolbuh. Issa l-Papa hekk ħajpoġġi l-ewwel 3 petizzjonijiet li ngħidu hekk ħanidu f'din dal-paragrafu li jmiss huwa talb li jmiss il-ħajja tal-familja nisranija b'mod partikolari. Familja mqazza ta' Nazaret. Ibdel il-familji tagħna wkoll finħawi ta' għaqda u ċenakli ta' talb. Skejjel tas-sew tal-Evanġelju u knejjes domestiċi ċkejknin. Mela, ibdel il-familji tagħna ukoll. Għaliex il-kelma ukoll? Ukoll għaliex fuq il-mudell tal-familja ta' Nazaret. Mela dawn li se jitlob li qegħdin nitolbu huma l-kwalitajiet li hemm fil-familja ta' Nazaret. U x'inhuma? L-ewwel waħda li semmi l-Papa inħawi ta' għaqda u magħha jorbot mill-ewwel ċenakli ta' talb. Interessanti SSTA. L-għaqda l-komunjoni u iċ-ċenakli ta' talb ifakruni propju fiċ-ċenaklu. Meta kienu qalb waħda fl-imkien mela maqudin jitolbu ma' Marija. Iċ-ċenaklu kif kien. Fl-istess ħin il-familja ta' Nazaret nafu li kienet maquda. Ma kienitx għaqda mibnija sempliċiment fuq il-ġibdu umana. Għax anka meta Alla daħal fl-istorja ta' dil-familja, insomma ġabda xej disgwid bejnietom, il-Madonna San Giuseppe ma femx minn ewwel Marija, il-Madonna min jaf minn xi xaddiet, u l-ħesel kollu li għaddew minnu mbagħad meta ċċettaw din is-seħħa u l-missjoni. Għalhekk inħawi taqda u ċenakli ta' talb, għax din l-għaqda mhijiex mibnija biss fuq il-ġibda umana, però għaqda li tkun mibnija fuq Alla fit-talb. U hawnhekk eżistija xi ħaġa ħafna importanti. Jew ma nilidux ruħna, ma ningannawx ruħna. Ma jistax ikonna laqda vera fil-familji tagħna jekk m'hemmx talb fil-familji. Ma nistgħux ikonna laqda vera sieħa jekk m'hemmx talb fil-familja. It-tieni skejjel tas-sew tal-Evanġelju. Din hija espressjoni li anke l-Papa Pawlu VI meta mar Nazaret kien semmija dell-espressjoni li tkun skejjel tas-sew tal-Evanġelju. Skola x'inhi? Post fejn titgħallem. Mela l-familja tkun post fejn inti titgħallem il-Vanġelu. Il-post fejn titgħallem il-Vanġelu huwa l-familja. Ifhmuni ftit, tal-mużew, il-katekiżmu tal-parroċċja għandhom sem, però m'għandhomx ikollhom is-sem kollu fejn aħna nitgħallmu l-Vanġelu. L-ewwel post fejn aħna nitgħallmu l-Vanġelu huwa fil-familja. U fil-familja forsi iktar mill-Vanġelu bħala ktieb, il-kontenut tiegħu, irtalmu l-Vanġelu mejjex. It-tnejn li huma jridu jkunu. Il-mument meta l-Vanġelu ikun fiċ-ċentru tal-ħajja tal-familja. Naqrawh, nitolbuh. Però anke jkun l-eżempju li fih inti tara l-Vanġelu jinex. Eżis koppjin Sara. U li jitkom iridu jaqraw il-Vanġelu fil-ħajja tagħkom. Fir-relazzjonijiet tagħkom, fid-deċiżjonijiet tagħkom. U knejjes domestiċi ċkejknin, jitlob il-Papa din espressjoni jekk li knisja tħobb tgħidha ħafna lil familja l-knisja domestika, ġifieri l-knisja żgħira. Xi ġifieri l-knisja żgħira? Ġifieri fil-familja tkun hemm l-elementi ta' dak li jagħmlu knisja. X'għamilna knisja? Komunità ta' mħabba, komunità ta' fidi u komunità ta' tama. Mela dawn huma 3 elementi importanti li jagħmlu knisja: komunità ta' fidi, komunità ta' mħabba, komunità ta' tama. Komunità li titlob flimkien u komunità li tevanġelizza. Anka il-familja tkun post fejn inxandru l-Ġesu u fejn il-familja jistess issir sinjal ta' Ġesu fis-soċjetà. Ma nix il-ħin jitlu fid-dettall tagħna kollox nixtieq indur it-talba kollha. Pero ifmu esistikim dawn l-espressjonijiet f'din it-talba li l-Papa qed opoġġilna huma espressjonijiet profondi huma rikki. It-tielet paragrafu tat-talba. Familja mqazza ta' Nazaret jalla attaktar fil-familji ma jkun hemm esperjenzi ta' violenza, ta' luq u ta' firda. Hawnhekk il-Papa qed idur eżistijej. Qed jirrikonoxxi mela fil-waqt li l-ewwel tlaqna mill-ideal x'għandha tkun il-familja, ġifieri għaqda xinaklu ta' talb, skola tal-Vanġelu, knisja domestika.
Imbagħad il-Papa qed jgħinna anke waqt li qed nitolbu nkunu realistiċi. Nafu li fil-familji hemm l-uġieħ, hemm id-batija, meta nħokku ma' xulxin joħroġ id-dnub tagħna. U d-dnub tagħna jweġġa' xulxin, is-supervja, l-klimibes, it-tradiment, Allora il-Papa qed jitlob hawn jalla qatt aktar fil-familji ma jkun hemm esperjenzi violenza, eluq u firda. Li affarijiet eżisti li dawn nsibuhom anke fil-familji tagħna, il-violenza, violenza fil-kliem, violenza fis-swat, violenza sessuali, il-violenza anke morali li inti tkisser persuna bil-kliem ma tix paga biżejjed, m'hemmx sim ta' riżorsi, min jiddeċidi kollox huwa kulħadd, min ma jagħtix każ il-feelings ta' ħadd ieħor fil-familja. Kollha violenza di. Eluq meta persuni jingħalqu għal xulxin tidħol ir-rasib sas-supervja u l-firdiet. Il-firdiet kemm ta' dawk li jisseparaw u l-firdiet ta' dawk li jibqgħu fl-imkien imma huma mifrudin. Però l-Papa x'qed jgħid ukoll fuq dawn fit-tin talba qed jagħtina jalla kull min qatt kien imweġġa jew skandalizzat jara fil-faraġġ u l-fejqan. Mela l-Papa qed jitlob il-fejqan fil-familji tagħna. F'dal-mument mela meta nitolbu l-talba nitolbu l-faraġġ u l-fejqan. X'inhu huma dawn it-tnejn? Għaliex huma tnejn differenti faraġġ u l-fejqan? Huma importanti anke fil-mentalità tagħna meta qegħdin nitolbu. Il-fejqan huwa l-eliminazzjoni tal-tbatija. Il-faraġġ huwa l-waqt li ċerta tbatija xi drabi tibqa' fil-ħajja tagħna anke meta nitolbu, imma l-mulej tina l-qawwa tiegħu u l-qawwa tal-ispirtu biex nistgħu nibqgħu ngħixu dik it-tbatija mingħajr ma nitkissru. Għalhekk il-faraġġ u l-fejqan huma żewġ grazzi differenti. Xi drabi l-mulej ifejjaq, jiġifieri jeħlisna kompletament mid-tbatija ixini, xi drabi l-mulej ifarraġġna, jiġifieri tina l-konsolazzjoni l-qawwa tal-ispirtu tiegħu li tkebbes qalbna ma tħallinix id-dannatu d-disprati, ma tina l-paċi biex fil-waqt li ċerta tbatija tibqa' aħna ma nitkisrux magħha. U xi drabi rridu narfu xi drabi meta nitolbu l-mulej tina l-fejqan u xi drabi jatina l-faraġġ. U dawn għandna bżonn nitolbuhom anke l-familji eżistiji. Ir-raba' paragrafu. Familja mqazza ta' Nazaret jalla s-sinodu tal-isfijiet li jmiss jara fir-rawwem mill-ġdid f'kulħadd l-arfin tal-karattru qaddis u invjolabbli tal-familja u l-ġmil tagħha fil-pjan tal-Alla. Mela għandna tliet affarijiet li l-Papa jixtieq illi s-sinodu jilħaq bħala għan u qed nitolbuhom bħala grazza l-Alla. L-ewwel waħed li jarraf irawwem mill-ġdid f'kulħadd l-arfin tal-karattru qaddis. 2. Invjolabbli tal-familja. 3. Il-ġmil tagħha fil-pjan tal-Alla. Il-karattru qaddis jiġifieri l-familja mhijiex ġejja mill-bniedem. Il-familja ġejja minn Alla. Aħna dina qed tkun diffiċli ħafna fis-soċjetà tagħna li naċċettawha għax is-soċjetà tagħna nqatet minn Alla u ma ċċettax l-Alla. U allura l-familja rrid noħolquha kif irridu aħna u mhux kif irida Alla. Alla jrid il-familja tkun mibnija fuq raġel u mara fi żwieġ għal dejjem miftuħ għal ħajja. Dik hi il-familja kif jixtieq Alla, kif poġġiha fl-istat naturali tagħha. Aħna eżistijej, meta ma nibqgħux inħarsu lejn il-familja b'dak il-mod intelfula l-karattru qaddis tagħha. Il-familja ma tiġix mill-bniedem, hija minn Alla. U din hija serja eżistijej. Il-karattru qaddis u l-karattru invjolabbli tal-familja, ġifieri aħna ma nistgħux eżistijej inċaħdu il-familja mid-drittijiet tagħha u ma nistgħux inċaħdu l-bniedem milli jkollu dritt għall-familja u familja kif irid Alla. Dan huwa l-karattru invjolabbli, ma nistgħux inċaħdu il-familja mid-drittijiet tagħha bħala familja. U laqqas ma nistgħu nċaħdu individwi mill-familja għandhom dritt, kull persuna għandha dritt tal-familja. U di qed nitolbu qudiem Alla. Mela il-Papa jixtieq fit-talb tagħna qed nitolbu biex dan is-sinodu jgħin il-kulħadd, mhux lill-insara, il-kulħadd jaraf mill-ġdid il-karattru qaddis tal-familja, il-karattru invjolabbli tal-familja u u l-ġmiel tagħha fil-pjan tal-Alla. Il-ġmiel, it-triq ta' żbuħija fil-pjan tal-Alla. Illi jirdu nħarsu lejn is-sabiħ li hemm eżistijej. Kemm sabiħa l-familja fil-pjan tal-Alla. Mela għandu pjan għall-familja, aħna ma nistgħux inwarbu dan il-pjan tal-Alla. Faċilment nagħmlu l-pjanijiet soċjali tagħna għall-familja, imma aħna l-insardu biex jitwettaq il-pjan tal-Alla għall-familja.
u dan mill-lenti ta' żbuħija. U nibqu nitkellmu miż-żbuħija tal-familja minkejja li għandna xi esperjenzi qarsa u ta' tbatija tal-familja. Jekk aħna nitilfu iż-żbuħija tagħha fil-pjan ta' Alla, ċertament mhux mingħajr sagrifiċċji. Nkunu tlifna ħafna. U di qed nitolbuha bi grazzja. Qed nitolbuha bi grazzja x'bil-qawwa tagħna ma nistgħux nagħmluhom. Imbagħad il-Papa jagħlaq Ġesu, Marja u Ġuseppi issimgħu it-talb tagħna u għaqilgħuh. Issimgħu it-talb għaqilgħuh żewġ affarijiet. Nitolbuhom issimgħuna. Il-kelma issimgħuna mod ieħor jaħennu għalina. Għax huma jisimgħuna. Ma ġifieri għatu kasna. U Alla meta titolbu il-ħnina tiegħu dejjem jitqanqal. Issimgħuna hekk din il-karba. Għaqilgħuh. Il-bżonn ta' interċessjoni li aħna neħtlu għal xulxin biex naqalaw għal xulxin dak li l-mulej jixtieq jagħtina. Niftakru eżisti li talb ta' interċessjoni Alla ma jagħtinix għax nitolbuh. Alla jagħtina xi ħanin. It-talb huwa l-kundizzjoni li fih aħna nilqgħu dak li Alla jrid jagħtina fil-ħnina tiegħu. It-talb Alla ma jagħtinix għax nitolbu, it-talb huwa l-kundizzjoni biex aħna nilqgħu dak li Alla jrid jagħtina fil-ħnina tiegħu. Alla jagħtina l-kawża li x'jagħtina jaħnintu, mhux it-talb tagħna. It-talb jiena nilqgħu. Allura f'dan is-sens qed nitolbuhom. U t-talba tagħlaq ammen. Ammen mhijiex xi ħaġa biex nagħlqu t-talb biha, ammen tfisser jiena nemmen. L-ammen fl-aħħar tal-talba hija statement quddiem Alla mulej jiena nemmen dan li qed nitlob. Jalla eżistijej din it-talba tal-Papa Franġisku għas-sinodu tal-familja nagħmluha t-talba tagħna ta' kuljum fi żmien li ġej eżistijej. Anke flimkien kif proponidilkom fl-aħħar katekesi ir-Rużarju tal-familja ta' Nazaret. Ħalli neħtlu f'dan l-ispirtu ta' talb li l-Knisja qed titlob minna bitejja s-sinodu. Nagħlaq billi nitolbu din it-talba. Ġesu, Marija u Ġuseppi, fikom nikkontemplaw id-dija tal-verità vera. Lejkom bit-tama nduru. Familja mqazza ta' Nazaret, ibdel il-familji tagħna wkoll fl-inħawi ta' għaqda u ċinakli ta' talb, skejjel tas-sew tal-Evanġelu u knejjes domestiċi ċkejknin. Familja mqazza ta' Nazaret, jalla qatt aktar fil-familji ma jkun hemm esperjenzi ta' vjolenza, ta' luq u ta' firda. Jalla kull min qatt kien imweġġa jew skandalizzat jara fiss il-faraġ u l-fejqan. Familja mqazza ta' Nazaret, jalla s-sinodu tal-isfijiet li jmiss jara fir-rawwem mill-ġdid f'kulħadd l-arfin tal-karattru qaddis u invjolabbli tal-familja u l-ġmil tagħha fil-pjan ta' Alla. Ġesu, Marija u Ġuseppi issimgħu it-talb tagħna u għilgħuh. Amen.